Għaddejjin l-aħħar xogħlijiet biex titlesta l-binja l-ġdida l-Fakultà tal-Informazzjoni u Teknoloġija tal-Komunikazzjoni fil-kampus tal-Kulleġġ Malti għax-Xjenza u Teknoloġija l-MKAS b'faċilitajiet mill-aktar avvanzati. B'hekk permezz ta' dan l-investiment ta' 14 miljun euro l-istudenti se jgawdu minn faċilitajiet ġodda u moderni fis-sena akademika l-ġdida. Il-binja tinkludi 58 spazju ta' tagħlim, inklużi laboratorju kmamar tal-lectures, 13 il-uffiċċju u spazju multi-purpose ta' 500 metru kwadru. Waqt żjara fuq il-post, il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima tkellem dwar il-pjan holistiku tal-MKAS f'dik li hija infrastruttura u qal li l-iżvilupp tal-kampus tal-MKAS huwa investiment dirett mhux biss fl-edukazzjoni imma fl-istudenti u l-ħaddiema futuri tal-pajjiż. Din hija xi ħaġa li hija meqjusa bħala għodda li hija avanzata ħafna li ħatkun qed tintuża propju mill-edukaturi tan dedikati li hawn ġewwa l-MKAS imma fuq kollox tkun tista' titgawda mill-istudenti tal-istess istitut. Din il-binja għandha wkoll għatta miżuri ta' sostenibilità mis-sistemi tal-infrastruttura għall-ammont ta' dawl li jidħol fil-binja u l-insular fuq il-bjut u fil-faċċati. Bħalissa l fuq minn 1000 student qed isegwu korsijiet marbutin mad-dinja tal-informatika fl-MKAS li joffri diversi programmi minn livell bażiku għal livell ta' diploma, baċċellerat u masters. Dawn il-programmi ta' studju huma maħsubin biex iħejju lill-istudent għad-dinja tax-xogħol b'opportunitajiet ta' prattika u apprendistat għal karrieri li dejjem qed isiru aktar kruċjali fl-ekonomija diġitali. Din il-binja l-ġdidi parti mill-isforzi tal-MKAS biex jistabilixxi ruħu bħala ċentru internazzjonali ta' eċċellenza fl-edukazzjoni u taħriġ vokazzjonali. Kif nafu l-popolazzjoni tal-istudenti qiegħda tikber minn sena l-oħra, il-Gvern qed joffrilna iktar spazji li aħna rridu nutilizzawhom b'mod għaqli. Aħna nistgħu naħseb li din il-binja nutilizzawha wkoll għall avvenimenti oħrajn li l-kulleġġ permezz tal-ispazju jista' jikber aktar. Aħna konfidenti li dana l-iżvilupp sa jtejjeb ħafna l-kundizzjonijiet tal-għalliema u tal-istudenti tagħna f'ambjent modern, avantgard, fejn ovvjament it-tagħlim sa jsir ħafna aħjar milli kien isir qabel. Dan il-proġett huwa parti minn investiment akbar ta' kważi 33 miljun euro li b'kollox inkluda l-ħolqien ta' 3 binjiet separati għal fakultajiet distinti.